27 ta' frar, San Gabriel tal-Addolorata, reliġjuż, għex bejn l-1838 u l-1862. Huwa twieled f'Assisi fl-ewwel ta' Marzu u għamduh fl-istess jum u semmew bħal San Franġisk. Missieru Sante Possenti li bħala gvernatur tal-Istati Pontifiċi ħtieġlu jiċċaqlaq minn post tal-ieħor fl-aħħar mar joqgħod għal kollox fi Spoleto. Fil-kulleġġ ta' Spoleto Franġisk kien maħbub ħafna minn sħabu. L-ewwel f'ħafna suġġetti, jinteressa ruħu fit-teatru u fil-kaċċa u kienu ħobb ukoll il-ballijiet. Iżda baġeb kbir għan-nies ta' Spoleto, fil-21 ta' Settembru tal-1856 l-għada tal-gradwazzjoni tiegħu ta' 18-il sena telaq biex jibda n-novizzjat mal-Patrijiet Passjonisti f'Morrevelle. U għażel l-isem ta' Gabriel tal-Addolorata. Sena wara għamel il-professjoni reliġjuża. Fin-novizzjat sar mudell tal-osservanza u tal-perfezzjoni għal kulħadd. Imma l-qaddis miet fis-27 ta' frar tal-1862 bil-marda tat-tiżi. Fl-Iżola del Gran Sasso fl-Italja 3 ijiem qabel ma qala 24 sena meta kien għadu irċieva biss l-ordnijiet minuri u kien kważi lest għas-saċerdozju. San Gabriel tal-Addolorata ġie iddikjarat beatu minn San Piju X fl-1908 u fost dawk preżenti għall-okkażjoni kien hemm dik li darba kienet innamrata tiegħu. Il-Papa Benedittu XV ikkanonizzah fit-13 ta' Mejju tal-1920. Il-fdal tiegħu jinsab meqjum fil-Bażilika iddedikata lilu f'Iżola del Gran Sasso tal-Patrijiet Passjonisti. Huwa ġie msejjaħ San Luigi ta' żmienna u mudell taż-żgħażagħ. San Gabriel bena l-qdusija tiegħu prinċipalment fuq żewġ pilastri, id-devozzjoni lejn il-Madonna u r-rebħa totali tiegħu innifsu permezz ta' attenzjoni għal ħwejjeġ żgħar. Huwa kiteb: Meta Alla tani l-vokazzjoni tiegħi huwa sawaq fuqi waħda mill-aqwa grazzi tiegħu. Jiena rrid impattilu billi nagħtih l-aqwa ħaġa li għandi, l-imħabba kollha ta' qalbi. F'waħda mill-littri tiegħu kiteb: Il-ġenna tiegħi huma id-duluri tal-maħbuba Ommi Marija. Fittra oħra stqar kemm kienu ħossu ħini fil-ħajja reliġjuża tiegħu u jgħid li kieku żgħażagħ kellhom ikunu jafuh dan, żgur li kienu jażlu lilha u mhux il-pjaċiri tad-dinja li għaddu f'tebqa ta' għajn. Huwa kellu tentazzjonijiet kbar biex iżeblaħ lil Alla u biex ma jemminx. Fl-aħħar lejl qabel miet huwa ġarrab id-dlam tas-salib, iżda l-aħħar sija kienet waħda ta' paċi kbira, hekk kif hu qabad ix-xbija favorita ta' Marija Addolorata u sejjaħ isimha. San Gabriel huwa notevoli għaliex wasal hekk malajr għal perfezzjoni minn ħajja ta' eċċess, iddedikata għal pjaċiri ta' din id-dinja, għal ħajja marbuta mal-passjoni ta' Sidna. Talba: O Alla missier, aħna l-kol bħal San Gabriel tal-Addolorata nistgħu nħobbu lil Ġesu tant li nżommuh bħala l-maħbub divin tar-ruħ tagħna u norbtu qalbna miegħu biss, hekk li nibqgħu fidili lejh sal-aħħar ta' ħajjitna, twila kemm tkun twila. Nitolbuk dan bl-istess sibnek u Sidna Ġesu. Amen.